Il-whip tal-oppożizzjoni Robert Kutajjar u l-assistent whip Paula Mifsud Bonnici qalu li l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż, il-Parlament, jixraq l-aħjar u ma tkellmu f'konferenza tal-aħbarijiet quddiem il-Parlament fil-ġurnata li kompla jiltaqa' wara l-btajjel tas-sajf. Id-deputat Kutajjar għal l-oppożizzjoni tittama li bil-leader of the House ġdid, id-deputat Prim Ministru Ian Borg, il-Gvern jibdel l-attitudni tiegħu biex fost oħrajn l-oppożizzjoni ma tibqax b'żewġ okkażjonijiet biss f'sena biex tressaq il-mozzjonijiet. Għalli bħalissa 14 il-mozzjoni pendenti żied li l-Parlament Malti jimxi fuq il-prassi tal-Parlament Ingliż u bħalu għandu jkollu wkoll ġurnata fil-ġimgħa iddedikata biex il-Prim Ministru jwieġeb id-domandi tad-deputati. Ovvjament aħna nistennew li l-Prim Ministru jimxi bl-istess mod biex aħna wkoll nibdew verament nimxu fuq l-istess passi ta' kif jimxi l-Parlament Ingliż u darba fil-ġimgħa l-Prim Ministru ikun hawnhekk preżenti għad-domandi. Mhux biss, mhux aċċettabbli għall-oppożizzjoni illi għandna il fuq minn tmiem id-domanda mhux imwieġba. Id-deputat whip tal-oppożizzjoni Paula Mifsud Bonnici qalet li l-oppożizzjoni nazzjonalista tressaq diversi proposti u dawn għandhom jingħataw widen. Fosthom Kumitat Parlamentari għall-Ġustizzja u biex isir skrutinju tar-rapporti li jitresqu mill-Ombudsman ħalli l-proposti tiegħu jibdew jiġu implementati.